Sal-aħħar ta' Novembru s-servizz tas Silverty ġie provdut lil madwar 720 benefiċjarju u numru ta' vjaġġi qiegħed dejjem jiżdied. Dan ħareġ fi stqarrija tal-Gvern kif ġie ffirmat ftehim bejn l-anzjanità attiva u kura fil-komunità u l-Kunsill Lokali taż-Żejtun fejn van li kien għad-dispożizzjoni tal-Kunsill issa ser jibda jifforma parti mis-servizz tas Silverty. Fil-fatt waqt l-iffirmar ta' dan il-ftehim ġie spjegat kif minn kważi 1300 vjaġġ li saru matul ix-xahar ta' Jannar ta' din is-sena bħala parti mis-servizz tas Silverty, in-numru issa tela għal aktar minn 4200 f'Novembru biex b'kollox kienu saru kważi 28,000 vjaġġ. Dwar il-ftehim in kwistjoni ġie spjegat kif il-van se jintuża fl-4 snin. Spjegatilna aktar dwar dan is-Sindku taż-Żejtun Marija Dolores Abela. Il-ħsieb wara dan il-proġett dejjem kien l-anzjani tagħna fil-lokalità tagħna u permezz ta' dan il-ftehim li għamilna mas-Silverty, l-anzjani se jkunu jistgħu wkoll jużawh biex joħorġu f'lokalitajiet fil-viċin bħal Marsa Skala, Marsa Xlok, Birzebbuġa, Ħalaxa, kif ukoll anka f'każ li jkollhom bżonn imorru anka il-Health Clinic tar-Raħal Ġdid. Jiġifieri dan huwa servizz issa iktar mifrux milli kellna fil-pjan oriġinarjament għaldaqstant il-komunità Żejtunija se tkun qed tigwadanja ħafna minn dan is-servizz. Il-ftehim seħħ fil-preżenza tal-Ministri għall-Wirt Nazzjonali l-Arti u l-Gvern Lokali Owen Bonnici u dak għall-anzjanità attiva ġew Etienne Abela. Il-Ministru Bonnici qal li b'dan il-mod se tiżdied l-għajnuna l-anzjani f'dawn il-lokalitajiet. Dan huma kollha affarijiet pożittivi ħafna li jkomplu jtejbu il-livell tal-għejxin tal-anzjani tagħna li bekk se jkollhom servizz aħjar u iktar effiċenti. Min-naħa tiegħu il-Ministru Abela tenna l-importanza tal-kollaborazzjoni favur ftehimiet soċjali ta' dan it-tip. Kollaborazzjoni importanti u utli bejn il-Kunsill taż-Żejtun u d-Dipartiment ta' Active Aging u Community Care. Din il-karozza li qed taraw warajja hija karozza elettrika tal-Kunsill Lokali taż-Żejtun li issa ħadd ingħaqad mal-flotta ta' karozzi tas Silverty li joffru servizzi ta' mobilità lill-anzjani fil-komunitajiet tagħna. Is-servizz tas Silverty se jibda jopera mit-2 sal-ġimgħa, mis-7 ta' filgħodu sa' satej ta' wara nofsinhar u dan se jipprovdi faċilità ta' trasport lil dawk il-persuni anzjani li jixtiequ jmorru f'ċentri tas-saħħa, ċentri tal-anzjanità attiva, il-Kunsill Lokali, il-Bank, is-Suq Lokali u diversi postijiet oħrajn. Is-Silverty s'issa għandu flotta ta' 14 il-vettura li minnhom 6 vetturi huma elettriċi.